Fi Franza abbandunata il-partita f'Korsika bejn Bastia u Lyon. Il-partita mill-ola kampjonat Franċiż ġiet abbandunata fit-tmiem l-ewwel taqsima wara illi darbtejn partitari ta' Bastia invadew il-pitch. Fl-istadium Armand Cesari, il-partitari intimidaw għal ħin twal il-plejers avversari illi waslu wkoll għal reazzjoni kemm il-coach ta' Lyon Bruno Genesio kif ukoll il-President Jean-Michel Aula. Bastia jinsabu fl-aħħar posta klassifika u din hija t-tieni darba illi partitarji tagħhom wettqu azzjonijiet simili wara illi fi frar ġew immultati minħabba kant razzista fil-konfront ta' Balotelli waqt il-partita tagħhom kontra Nizza. Fl-ewwel inċident illi seħħ kontra Lyon, il-plejers daħlu fid-dressing room wara illi madwar 50 partitarju daħlu fil-pitch jintimidawhom. Fit-tmiem il-partita kien hemm ukoll inċidenti barra l-ground bil-forzi tal-ordni tieħu madwar siegħa sakemm ikkalmat il-folla wara illi l-partita ġiet abbandunata.